Bl-ewwel vot fil-Kunsill Ġenerali jsir is-Sibt, opinjonisti fil-Gazzetta tal-Ħadd baqgħu jinnotaw kif ħadd mhu tajjeb biex imexxi il-Partit Nazzjonalista. Kiteb dwar dan Noel Grima, ex-editur ta' The Malta Independent, li wara analiżi tal-kandidati qal li dak li seħħ l-aħħar jikkonferma dak li jemmen hu sa mill-bidu, dik li l-ebda kandidat mudenju għal din il-kariga fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Jinnota kif Chris Sajt għandu qaħwa li kap m'għandux bżonn fil-waqt li Dalija ma weġibx għall-allegazzjonijiet dwaru fosthom li saru mill-Malta Today. Il-partit għamel taħwida b'din l-elezzjoni, kiteb Noel Grima. Innota kif dawk kontra Dalija mhux se jkunu jridu jipparteċipaw f'partit immexxi minnu u l-istess jagħmlu n-nies ta' Dalija jekk jirbaħ kandidat ieħor. L-appelli għall-laqt tal-partit se jaqgħu fuq it-tnejn torox, kiteb Grima. Kiteb ukoll Carmel Cacopardo li tapis il-konklużjoni tal-Kumitat tal-Etika tal-Partit Nazzjonalista li kellha tingħata iktar attenzjoni lil kondotta tal-kandidati fi stadju bikri. Dan fid-dawl li il-Kumitat immexxi minn Luis Gallia ikkonkluda li hemm dubji li Adrian Dalija ma kienx kapaċi jiċċara. U saħansitra qal li bl-għażla li għandu qudiemu u l-mod kif għamel l-affarijiet il-Partit Nazzjonalista poġġa senter mimli balal ma' rasu. Russian Roulette jidilek Cacopardo. Kitbet fit-Times Claire Bonello, l-avukat qalet li l-kampanja uriet li il-Partit Nazzjonalista huwa sors ta' mibeda iktar mill-gvern alternattiv. U bħal oħrajn kitbet dwar il-qasma fil-partit u qalet li jitla min jitla se jkollu sfida biex jindirizza il-firda interna. U li lil mill-opinjoni jispikka wkoll xi karikaturi. Fosthom dik ta' Sunday Times of Malta li wkoll tkompli turi kemm l-ebda mill-4 kandidati ma kienu jixirqu għal kariga bħal din. Fil-fatt tagħmel 4 twiebet b'4 mumji fihom, sinjal ċar ta' kif il-Partit Nazzjonalista ma kellux għażla. Xi ħaġa li jinnota wkoll l-editorjal tal-illum biex taxxaq jidher li qbil ġenerali anke fost bosta nazzjonalisti u fost sezzjonijiet tal-medja li hija eqreb fil-ħsieb lejn il-PN illi f'din it-tiġrija l-għażla hija waħda fjakka, jiġifieri huwa ċar li apparti l-għaqda li jrid iġib fil-PN u l-feriti li jrid jagħlaq, il-persuna trid b'xi mod tqajjem fervur għaliha li ma jeżistix, jgħid l-editur tal-illum. Il-karikatura tal-kulħadd tenfasizza fuq id-diżastru li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista u l-irwol li kellu Simon Busuttil f'dan kollu, fejn tinnota kif xarejn caretaker ukoll ħalla mandra warah.